jekk penzel tużaħ bħal roller. Armiljem. Sewa jgħidu, dan il-programm imissi l-qiegħ. Li titlef mit-tul iġibu mill-wisam? Insellmulkom Love Island u llum ħankunu propju qed ngħidulkom x'ġara il-bieraħ. Għax għandna bżonn ngħidulhom x'ġara l-bieraħ. Le mhux bħal Love Island dawk jagħmluha biex itawlu l-programm, aħna ma vera għandna bżonn nurukom araw ġara l-bieraħ. Are you sure that this is the way? Mala. Hey! Take some fun! Ma daj, għaffej sejrin jew. Le, naffedin, il-GPS għawet jimmarka. Oh, that's not the GPS. Le, ma xinnu, ma sibtu ma għarax li l-int. Taf li naħseb qed nara l-villa minn hawn. Dan huwa Love Island kif qed tindunaw il-parteċipanti tagħna huma wkoll serji u bravi u fil-fatt se ndaħlulhom l-ewwel parteċipanta. Araw ftit. Wasalna għall-ewwel coupling. U llum il-poter jinsab kollu fidejn it-tfajliet. Se ngħidilhom waħda se jiġu ħdejja, intikom ftit ċans biex taraw, tevalwaw jekk toġobkom u jekk tixtiequx tieħdu pass il qudiem għaliha. Umbagħad id-deċiżjoni se tkun totalment fidejn it-tfajla biex tażel wieħed mill-ħamsa l intom. Ġifri jekk insibu waħda toġobna nagħmlu pass il qudiem. Hekk għandi kun, imma jien għandi problema għaxġili jiena u hu ma naqblux. Imma l-problema tiegħu għax jekk toġbu xi waħda u li ma toġobniex, jien ma nemxelux allura jkollu joqgħod fażi. Lesti biex intaqgħu mal-ewwel tfajla? Salmin ħanażel. Is-sufi ta' ja joġbuni sufin. Iġennuni. Jiena u tiġa nħoss li għandna bond kbira. Nkajr naħseb li bondi għajna li għandu tajjeb. Ma jfittix ix-xara fl-ġejna. Kontilni 20 sena ngħidilkom. Immintom ma smajtux minni. Jiena Norman Lowell u ħireġ għall-Ewropa. U jekk mintom se tisimgħu minni flok Love Island, Skjaf Island se jkollkom, kulħadd jagħmel li jrid dal-pajjiż. Issa ejja, ħanispiċ eżhom il-bastum. Terence, fejn mar dak? Ivvutaw Imperium Ewropa. Qed tifhem. Wasalna hej! Aħjar mor b'tal-linja x'kieku ġa wasal. Allora għajma ħatoqot gerger mija jasa ma wasalniex. Talqet. Rafli talqet. Ma sabtu ma għax li. Imis issa li tidħol it-tieni tfajla fid-dar tagħna. Arezja. Is-senti tittażel il xi ħadd, però qabel jaraw min jixtieq jagħmel pass il qudiem. Attent, il-pool! Vojta! Sewa jgħidu, dan il-programm imissi l-qiegħ. Erġejja law intax bid-daqqa l-intek nitwililek il-ħwex ta' fuqek. Milli jidher kulħadd interessat fik Arezja. Vini, x'rajtilha inti? Helmi, hej! Lill-Arezja. Vera ħelwa. Jien Kerola għandik Arezja. Naf li dik Arezja, ma sibtu ma għarax li. Jena mal-ewwel ħares l-leħi. Lajkaler. Arezja, wasal il-ħin li tieħu d-deċiżjoni. Lil min tixtieq? Ir-raġġo ħin dak ġobni. Iż-żeggek dak tiegħi. Ejja noħorġu ftit mid-dar. Issa barra. Issa, ċaħġa oħra ma il-kummenti tan-nies il-ħin kollu għaddejjin fuq ġejku ħabba il-qiesti, id-daqs. Ċkejk. Ma ver isma' tidu tifhmu ftit illi kienet bil-wedġis għalhekk medqa segżajs. Le dik veru, ma tafx x'naw den jien tgħid in-nisa raġel ikunu jridu itwal minnhom jew isar minnhom. Nistgħu nistaqsu ta' U jekk ħan nistaqsu, importanti nistaqsu di wkoll. Li titlef mit-tul iġibu mill-wisam?
Meta kont tfittex raġel, kont tridu itwal jew iqsar minnek? L-istess livell qegħdin. Li hekk. Le, li xikun bħalek. Ġifieri inti tridu daqshekk. Ejja mela. Imma iqsar minnek? Idealment. Le. Daqxie jitwal. Tidna itwal iktar tuq u inti x'taħseb. L-istess. Ara, jiena law nisa għandi. U hija imma jagħmlu ipotezi. Imma kun irridu twila. Itwal minnek. Ma nafx hekk ġiri smajtuha. Vera jgħidu illi jekk tkun qasir. Ikollok il-pinzel kbir. Skont kif tażuh laħjur. Mela, biex nalqu kollox, in-nisa jippreferu raġel itwal minnhom, però l-pinzel mhux it-tul jol usurija, il-moderazzjoni. Li jkun ibajjat tajjeb. Jkun ibajjat tajjeb. U l-importanti tkun taf tużuh. Eżatt, għax jekk pinzel tużaħ bħal roller, Armilem. armilem. U dak kien Love Island għallum. Ma ħallejuli. Infakarkom kull-jum fis-seba għamlu like, subscribe, share, li tridu insomma, u dejjem fuq Sadarjari. Issa, web mill-sponsors tagħna huwa is-Sunshine Snacks. U llum propjament se nrebħu rigal jekk jirnexxilkom tgħidulna liema pakkett ħbejna tul-sponsors. Hoppa, ħbejna.